70% tal-każi tal-kanċer fil-Kliwi jkunu attribwiti għal ħxuna juru li r-riskju tal-kanċer minħabba l-piżejjed qed isir aktar allarmanti. L-obeżità sfortunatament iva hija assoċjata ma' mart serju, f'dal każ kif qed nitkellmu fuq il-kanċer, hemm mart ieħor taċ-ċirkolazzjoni tal-qalb, diabete. L-obeżità ma tikkontribwixxix biss għal kanċer tal-Kliwi, iżda wkoll għal kondizzjonijiet oħra bħal kanċer tas-sider, tal-utru kif ukoll tal-imsaren. Dan minħabba li l-piżejjed jolli l-livell tal-ormoni fil-ġisem. Min riċerka li saret fl-Ingilterra jidher li 70% tal-irġiel u kważi 60% tan-nisa jistgħu jitqisu ħoxnin. Il-figuri f'Malta huma daqstant allarmanti. Mill-Ewropa kollha, in-nisa Maltin huma l-aktar li jbatu minn xruna żejda. Rati għolja jeżistu fl-irġiel u anke fost iż-żgħażagħ ta' bejn il-11 u l-15-il sena. Huwa importanti ovvjament ħabba fekk il-lifestyle li wieħed jgħix, huwa importanti li tikol healthy, huwa importanti li tikol finu u fuqtu. Madankollu jibqa' importanti l-fatt li wieħed iżomm f'moħħu li biex ibiegħed l-inċidenza tal-kanċer fil-Kliwi jew prevenzjoni anke minn età żgħira. Naħseb hija waħda mill-affarijiet essenzjali illi nderru t-tfal tagħna hekk. Nderru t-tfal tagħna jiklu healthy, jiklu porzjonijiet imdaqsin, ġifieri mhux iżejjed, u jiklu fil-ħinijiet sewwa.